Fi servizz tal-lum se nitkellmu dwar id-dar tradizzjonali Maltija, magħrufina aħjar minn ħafna minnha bħala townhouses. Ser naraw kif oriġinaw u kif evolvew matul is-snin. Tajb inżidu li d-dar tradizzjonali Maltija tmur lura għal żmien tal-aħħar tal-Medjuevu fejn naraw fil-binja karatteristiċi sqallin u sansitra Arab. Din it-tip ta' arkitettura tissejjaħ vernakulari u l-karatteristiċi jinkludu materjal essenzjalment lokali. Nosservaw il-ġebla biss, in-njam xejn u lanqas travi. Inkella naraw mill-inqas possibbli f'xi aperturi. Għadna nikkonservaw bini introvert bla twieqi fuq barra jew waħda żgħira fil-għoli għas-sigurtà u privatezza. Inkella bini adatta tal-klima lokali li ħares fuq bit ħamdaqsa ġewwa u ħitan ħoxnin b'xi alkovi jew daħlit fil-ħajt floka mara u ġibja l-ilma. Minkejja dawn l-influenzi, id-dar Maltija minn dejjem sabet l-oriġinalità arkitettonika tagħha. L-arkitettura fid-djar Mediterrani hija effettiva sabiex iddawwar ventilazzjoni tajba u effiċjenti fid-dar, speċjalment fil-ġranet sħan tas-sajf. Fil-fatt, f'ħafna mid-djar antiki vernakulari u barokki insibu bitħa fin-nofs sabiex tagħti arja lil kull kamra tad-dar fil-waqt li jissaqaf kien jinbena ċatt sabiex ikun hemm aktar spazju fejn setgħu jgħixu waqt il-ġranet sħan tas-sajf. Bosta djar vernakulari jew barokki kollhom ġnien jew serje ta' ġonna u għeliq maħduma li minnhom kienu jieklu. Is-sigurtà fid-dar kienet essenzjali u minħabba nuqqas ta' teknoloġija jew materja prima kienu jevitaw li jibnu ħafna aperturi u bibien illi jagħtu għall-barra. Il-maġġoranza ta' djar Maltin kienu jinbnew b'sular terran minħabba nuqqas ta' injam illi kienu dak iż-żmien. Aktar tard, meta l-injam ma baqax daqshekk skars, bdew jinbnew fuq żewġ sulari. Meta wieħed qed jgħid is-seklu 15, jiġifieri is-seklu ta' qabel ma ġew il-kavallieri. F'dan il-perjodu insibu d-djar dak li ngħidulhom vernakulari li normalment ikunu sular wieħed, rarament ikollhom kamra fuq jottienu sular. Il-faċċata tkun sempliċi ħafna bit-twieqi mill-inqas normalment fil-partijiet ta' fuq u bib żgħir jew bib tal-emissa. Dan kien maħsub kemm għall-privatezza u kemm għall-sigurtà. Fuq ġewwa daw it-tip ta' djar vernakulari kien ikollhom karatterizzati bil-bit ħanterna, normalment kwadru ta' għalija li l-kmamar iduru magħha u jieħdu l-arja u d-dawl minn ġo fiha. U fija dawn it-tip ta' djar ġieli apparti il-familja u familja stiża li fejn issib il-missieru l-om u ġieli anka l-antenati tagħhom u anka it-tfal li żewġu riċentament bit-tfal kulħadd joqgħod flimkien. U barra minn hekk kienu jżommu xi annimali domestiċi anka f'ċertu kmamar jew ġieli anka f'xjar anness ma' dawn id-djar. Huwa kuntrast kbir allura meta wieħed jara dawn it-tip ta' djar li llum qed jiġu modernizzati għal ħtiġijiet tal-lum. U dawk li jgħidulhom houses of character illi nafu illi diversi nies u partikolarment f'Għawdex dawn id-djar kemm huma popolari minħabba l-arkitettura tagħhom, però meta tqabbilhom ma' djar ta' iktar riċenti hemm karatteristiċi veru differenti. Illi llum il-ġurnata ħafna mid-djar, speċjalment bl-użu tal-konkrit u materjali oħra, imbidlet ħafna s-sura tad-dar. U allura anke l-liġijiet tal-ippjanar iridu jħarsu lejn dan l-aspett ukoll. Waħda mill-fatturi l-iktar li hemm forsi ġiet aġġornata kienu l-liġijiet tas-sanità, illi għalkemm id-djar l-antiki kellhom il-bitħa biex jieħdu d-dawlu l-arja minnha, illum il-ġurnata iktar għandek bżonn illi tħares dawn il-liġijiet tas-sanità peress li l-bini qed isir jinbena iktar oli, diversi solari, u allura hawnhekk il-ħtiġijiet sanitari huma importanti ħafna. Barra minn hekk anke l-metodi tal-kostruzzjoni semmejt il-konkrit li wieħed issa jista' jtella bini iktar oli u allura l-fattur teknoloġiku kien jirrikjedi li l-ippjanar isir b'modi differenti. It-tħaffir tal-basements, pereżempju l-użu tal-karozza, l-installazzjonijiet tal-lifts u servizzi oħra, dan kollu qed jiġi imsarraf mhux biss fit-teknoloġija u fl-aspett li jidher il-bini imma anke sistemi ta' ppjanar biex wieħed jara kemm jistgħu joqogħdu nies u uffiċċji u kummerġ fl-istess areas peress li l-bini, it-teknoloġija tal-bini nbidlet u nistgħu nibnu ħafna ikbar u għoli minn dak tal-passat.
Il-kunċett ta' dar Maltija baqgħet konsistenti wkoll fil-bidu tas-seklu 17. Ħafna mit-townhouses kienu jikkonsistu minn kmamar fuq żewġ naħat tad-dar bil-bitħa interna li ġeneralment kienet tkun fil-ġenb tad-dar u oħra mdaqsa jew ġnien fuq wara. Iżda minħabba li l-popolazzjoni bdiet tikber, fl-1880 permess ir-regolatur għall-iżvilupp kienet ħarġet liġi sabiex jiġi kkontrollat l-iżvilupp. Din il-liġi kienet tikkontrolla s-sanità, id-dranaġġ u kienet ukoll timponi li kull dar kellha jkollha bitħa fuq wara wiesa daqs il-wisa tad-dar, filwaqt li l-bitħa interna kellha tkun relatata mal-għoli tal-binja. Permess din il-liġi, id-djar bdew jinbnew iktar dojoq u għal daqstant kien hemm inqas ħela ta' art. Dawn it-tip ta' djar huma magħrufin aħjar bħala terrace houses. It-terrace houses in ġenerali jikkonsistu minn kurutur fuq naħa filwaqt li l-kmamar jiftħu fuq in-naħa l-oħra. Id-differenza ta' dawn id-djar antiki bdiet tidher bejn in-nofs tas-seklu 17 u wara t-tieni gwerra dinjija, fejn minn flok ma baqgħu jintużaw travi tal-injam bdew jiġu introdotti travi tal-ħadid. Differenza oħra bejn dar antika u oħra iktar moderna hija l-għoli tas-sular. Qabel kienu jaslu sa 23 filata filwaqt li d-djar moderni jaslu sa 11 filata. L-iżvilupp ta' terrace houses u townhouses komplew jiżdiedu bejn il-50-ijiet u s-60-ijiet fejn kellna żieda konsiderevoli ta' bini. Għal daqstant, aktar ma' għadda żmien, aktar beda jinħass il-bżonn ta' aktar kontroll tal-bini. Fil-fatt, fl-1969 kienet ħarġet l-ewwel liġi dwar l-ippjanar għall-iżvilupp. Fl-1983 ġiet sostitwita bil-Building Development Areas Act. Aktar tard fl-1988 kien ġie ppubblikat l-ewwel pjan ta' struttura li wassal biex fl-1992 ġiet imwaqfa l-Awtorità tal-Ippjanar. Permess tal-Policy and Design Guidance tal-2007, il-MEPA tirregolarizza dawn it-tip ta' djar u tigwida sit il-post kif jista' jirrestawra jew jimmodernizza townhouse antika jew kif għandu jibni terrace house ġdida. Apparti l-liġi ġenerali li hemm bħal liġi dwar l-ippjanar u l-iżvilupp kif ukoll il-liġi tas-sanità, hemm numru ta' regolamenti oħrajn li jikkontrollaw żvilupp ġdid kif ukoll restawr ta' dawn it-tip ta' binijiet. Fostom il-pjanijiet lokali li jidħlu f'ċertu dettall u policies oħrajn bħalmuma il-Development Control and Policy Guidance Documents sallum għadu fis-seħħ il-verżjoni tal-2007 imma dal-waqt jidħol fis-seħħ il-verżjoni 2015. Hemm ukoll Policy Guidance Documents speċifikament fuq restawr u ta' proprjetajiet fiż-żoni ta' konservazzjoni urbana. Dawn iż-żoni ta' konservazzjoni urbana huma dak li konna ngħidulhom fil-passat village cores jew il-qalba tar-raħal fejn insibu predominanza ta' proprjetajiet antiki, tradizzjonali u vernakolari. Dawn id-dokumenti huma intenzjonati biex jgħinu wieħed biex jagħmel ix-xogħol bl-aħjar mod sabiex tirrispetta kemm il-binja kif ukoll il-kultura tagħna u tifranka ovvjament spejjeż li jistgħu jsiru jekk wieħed jagħmel ix-xogħol b'mod li mhux l-iktar wieħed adattat. Bħala eżempju, nistgħu nsemmu l-użu ta' materjali tradizzjonali bħalmuma injam u ħadit maħdum minn flok materjali iktar riċenti bħalmu l-aluminium li għalkemm huwa iktar komdu u m'għandux bżonn maintenance joħloq ċertu konflitt mal-streetscapes tradizzjonali u l-karattru tal-post filwaqt li l-injam u l-ħadit maħdum jidħol ħafna iktar mal-karattru għax huwa propju materjal li kien jintuża dak iż-żmien. Jeżistu wkoll ċirkolari li joħorġu lill-periti minn żmien għal żmien biex jispjegaw dawn il-policies li semmejt iktar kmieni u kif għandhom jitħadmu. Dwar restawr ta' dawn il-binijiet tradizzjonali, ta' wieħed ta' min isemmi li idealment kemm jista' jkun jibqgħu jinżammu l-ġebel u l-tikħil oriġinali tal-binja. Minħabba li dawn ġew weathered kif ngħidu bl-Ingliż b'mod naturali u allura l-ġebla diġà għaddiet minn tests biex wieħed jgħidlek tal-elementi fil-waqt li ġebla ġdida inqatat bil-magni mhux kif kienu jinqataw fl-antik bl-idejn, allura diġà għaddiet minn ċertu stresses
u wieħed ma jafx kif din il-ġebla ħat irreagixxi jista' jkun li wara ftit żmien tibda tfarfar u jkollha tinbidel. Għaldaqstant, kemm jista' jkun wieħed juża l-istess ġebel materjali u t-teknika adattata dejjem aħjar għall-binja kif ukoll kif semmejt iktar kmieni għall-persuna nnifsu. Illum ħafna mid-djar antiki jagħmlu parti miż-żona ta' konservazzjoni urbana. Din hija arja ta' interess arkitettoniku jew storiku speċjali fejn hu mixtieq li l-karattru u d-dera tal-post jinżammu u jissebħu. Il-ħin għad-dispożizzjoni ta' servizz tagħna llum ġie fit-tmiemu. Iżda aktar tarif dwar iż-żoni ta' konservazzjoni urbana inkomplu nagħtuh fl-edizzjoni li jmiss.